u qalt li imbagħad inġabbillek. U daqshekk ma rajtix iktar. Għamilt. Naħseb għamilt sena u nofs. Kienet telqet. Laqres ma kienx huwa li jew fil-verità. Podcast nikbi ġejja naħseb. Tila għalfejn ma tix torqod hawnhekk, qalt li laqt l-ammur mal-papa, qalt li kif issidna ħafna, dak il-ħin moħħi ħassejta ħafna. L-abbuż mhux bil-fors irid ikun fiżikament, ġifieri għalija moħħi u jkun darba mod, imma inti bniedem ma tajtux wiċċu ħajjibqa' u jibqa'. Dik kienet daqq oħra lija li jiena qisni ninagħlaq. Il-mammi tiegħi waqgħet fil-vizzju tax-xurb. Kienet another step. M'hemmx tagħmel, issa we focus on the kids, dawk huma importanti, illi inti tħobb il-persuna irrelevanti jekk hux raġel jew mara. Rodjen ta' TikTok, il-mistiedna li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.